Anki aħna irridu insalvaw il-ħajja tal-om u dik hija il-verità illi ħadd ma jista' imeri l-ebda tawwiġ u gideb min-naħa l-oħra u l-ebda rapportaġġ mhux korrett mhux se jbiddel il-verità. U għalhekk, Sur Prim Ministru, tibqax partiġjan u diviżiv. Ejja flimkien naqblu biex lill-poplu Malti natuh f'dan il-miliet rigal li jgħin lis-soċjetà tagħna tgħin bis-serjetà lil dawk kollha li jkollhom problemi tul it-tqala u anki wara li jkun hemm it-twelid. Għandek iċ-ċans li minflok diviżjoni nazzjonali iġġib għaqda nazzjonali, minflok kultura tal-mewt, is-saħħa, il-kultura tal-ħajja. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament l-4 filgħaxija meta tkellem dwar l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna fejn sostna li l-Prim Ministru Robert Abela qed jimbotta li jdaħħal l-abort f'pajjiżna mingħajr ebda mandat tal-poplu. Dan għaliex din il-liġi qatt ma kienet fil-manifest ta' qabel elezzjoni. Dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista qed iżomm pożizzjoni b'saħħa kontra l-introduzzjoni tal-abort. Robert Abela ma ġabx rigal tal-miliet fil-forma ta' miżuri u liġijiet li ħarsu l-ħajja u l-kwalità tagħha tul il-kors kollu tagħha. Minflok rigal dinjitus u ġenerus tal-miliet, Robert Abela li l-poplu tagħna qed iressaqlu liġi li tiftaħ beraħ mhux biss tbexxaq il-bieb għall-abort. Ir-rigal tal-miliet ta' Robert Abela huwa li jrid idaħħal l-abort f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li fil-Parlament għaddew diversi liġijiet sabiex ittejbu l-possibilità li koppja tingħata l-għajnuna meħtieġa għat-twelid bl-inqas diffikultajiet. Apparti dan għaddew diversi liġijiet oħra li jħarsu s-saħħa ta' kull wilt. Iżda mbagħad b'kuntrast ma' dan kollu, il-Gvern ta' Robert Abela irid iddaħħal l-abort f'pajjiżna u l-Partit Nazzjonalista biss qiegħed jitkellem dwar il-ħarsien tal-om u tat-tarbija. Mela nerġa' nsaqsi, Mr. Speaker, għalfejn dan il-periklu u l-għaġla kollha biex indaħlu l-abort? Bil-Malti ngħidu li l-qattusa għaġġelija friħomja tagħmel. L-għaġla f'din il-liġi ta' Robert Abela mhux għall-friħomja se twassal iżda l-qtili tal-frieħ u tal-ferħ li jistgħu iġibu magħhom. Bernard Grech insista li għal-kontlarju tal-Gvern li jrid akkosta kollox idaħħal l-abort, il-Partit Nazzjonalista bħal maġġoranza tal-poplu huwa favur il-ħajja. Ħanejdilkom x'qed jipproponi li jagħmel il-Gvern ta' Robert Abela. Jrid liġi u jimxi fil-passi li kienu bdew bihom l-Ingilterra u Wales. Jiġifieri ser idaħħal f'pajjiżna provvediment li jippermetti l-intervent isir mhux biss meta jkun hemm periklu għall-ħajja, iżda anki periklu għas-saħħa u mingħajr ma jispjega fil-liġi din xi tfisser. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista li ż-żewġ naħat tal-Kamra għandhom jingħaqdu u minflok diviżjoni nazzjonali isaħħu l-kultura tal-ħajja. Prim Ministru minn qalbi qiegħed nappellalek biex tinsa il-pika u tieħu id-deċiżjoni matura li turi li tħaddan id-den li għandu jkollu min imexxi pajjiżna u tieħu deċiżjoni li s-sedda il-għaqda fil-Maltin u islim favur il-ħajja. Desiree Grech, Net News.